Nal-ħamis 31 Marzu wara nofsinhar fil-kors tal-Mars għal-Malta Racing Club għat-tielet sena konsekutiva ser torganizza l-kampjonat tal-Mediterranean Horse Union kemm fil-qasam tat-trot kif ukoll tal-galopp. Numru ta' ġerrejja u ġokis minn diversi pajjiżi ser ikunu Malta għal dan l-appuntament sportiv unika fostna. Il-ġerrejja ta' trot ser jiġu minn Franza, l-Italja, r-Russja, l-Ukranja, s-Serbja u Slovenja. Fil-waqt il-ġokis tal-galopp ser ikunu minn Franza, l-Italja, r-Russja, il-Marokk u t-Tunizija. Ma dawn jingħaqdu rappreżentanti ta' Malta, din is-sena Mażula Raymond Clifton bħala l-ġerrej ta' trott u Eric Zamit bħala l-ġokki tal-galopp. Mel-ħamis 31 ta' Marzu kum parti mill-ispettaklu fejn istednu kum preżenti sabiex tagħti s-sapporti jak lil Malta.